Charles Micheli kelliem l-Alleanza kontra l-Faqar sostna kif dejjem nitkellmu fuq tkabbir ekonomiku u li l-ekonomija sejra tajjeb ħafna u l-paga minima tibqa l-istess biex minu sinjur ikompli jsir sinjur u minu fqir ikompli nieżel fil-faqar. Dan qalu f'intervista mal-Gazzetta Il-Moment u ma' Net News, intervista li matula tar-reazzjoni tiegħu għad diversi proposti mħabbra mill-kamp tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil fl-isfond tas-sitwazzjoni tal-faqar f'pajjiżna. Il-proposti li ħabbar il-kap tal-Partit Nazzjonalista huma li min jikri post mingħand il-privati tieħ sussidju aħjar u dan fid-dawl tal-fatt li llum biex jinkera post minn tal-inqas hemm bżonn mal-500 euro. Proposta oħra kienet li Gvern Nazzjonalista jnaqqas il-kera ta' postijiet tal-Gvern li Gvern Laburista olla. Proposta oħra ili tiżdied il-pensjoni għal kulħadd b'mod sostenibbli u li fuq il-pensjoni ma titħallas taxxa. Semma wkoll il-proposta ta' mediċini b'xejn għall-anzjani u mediċina b'xejn għal kull min għandu l-marda tal-kanċer. Aktar proposti mħabbra mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil huma it-taħriġ għal ħaddiema li għandhom paga minima u childcare b'xejn għal kulħadd, anke għal dawk l-ommijiet li ma jaħdmux. Fl-intervista Charles Micheli ddikjara li jaqbel mal-proposta li l-mediċina għal kanċer tingħata b'xejn. Għalfejn għandi kanċer u biex nitallab għand il-President. Għandi kollu dritt bħal kulħadd bħal martiħor li jiena ngħix. Issa ovvjament dejjem nagħmel differenza jien bejn min għandu bejn min m'għandux. Dwar il-childcare b'xejn għal kulħadd, Charles Micheli għalli proposta ġusta. Tkellem imbagħad dwar il-proposti ta' żieda fil-pensjonijiet u li titneħħa t-taxxa minn fuq il-pensjoni. Tiżid il-pensjoni ta' dawk li għaw fil-faqar, mhux ta' kulħadd, jekk kien miljonarju u mal-miljun għandi jien naf 900 oħra fix-xahar, 100 euro law u 100 euro law m'hemmx differenza. Tkellem ukoll dwar il-proposta fuq il-kirjiet tal-postijiet tal-Gvern. Hemm nies li qegħdin f'kirijiet tal-Gvern li huma sinjuri, daħat qatt ma jagħmel mistess ta' xejn, ġifieri dawk ħadu post jenna fil-70s jew fl-80s, saru miljonari rebħu lotterija u baqgħu bl-istess 200 euro. Ikrid tkun hemm testing trid tara kemm min m'għandux anke b'xejn mhux traħħaslu intilu b'xejn min m'għandux. Kien hemm imbagħad ir-reazzjoni ta' Charles Micheli għal proposta dwar iż-żieda fil-paga minima. Jara studju kemm tiflaħ l-ekonomija, aħna tkellimna ma' ekonomista li għalinna kif in-sitwazzjoni bħalissa il-pajis jiflaħ jolli il-minimum wage kif proponet il-Caritas. In-nies f'riskju ta' faqar kemm ilu fil-Gvern Joseph Muscat żdiedu minn 65,000 fl-2013 għal ftit anqas minn 68,700 persuna. Din tfisser żieda ta' kważi 3,700 persuna u dan joħroġ minn statistika uffiċjali tal-NSO, l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika.